il-kurja kull sena tqassam is-surplus tagħha għaliex hija tħoss illi hemm bżonn ngħinu il-min hu iktar fil-bżonn u li huma n-nies li huma fil-batuti. Pereżempju, dis-sena għenna lid-djar tat-tfal, għenna lid-djar tal-anzjani, għenna wkoll il-Foundation for Theological Studies, ġifieri nibagħtu l-assissin jistudjaw barra minn Malta, u għenna wkoll diversi nies li huma marġinati fis-soċjetà tagħna. Naturalment għenna wkoll id-dar tal-Providenza, għenna wkoll nies illi huma fil-bżonn. Il-surplus ma ġiex reġistrat biss din is-sena, sa kien hemm surplus ukoll illi aħna qassamnieh u mbagħad bis-surplus meta nqasmuh dak jkun jirrifletti wkoll fl-operat ta' dawn l-entitajiet. Jekk nagħti eżempju wieħed, il-flus li aħna nagħtu lid-djar tal-anzjani qed innużawhom biex intejbu l-ambjent fejn qed jgħixu l-anzjani, impjegajna care workers u nursing staff ġdid biex jieħdu ħsieb l-anzjani tagħna, żidna s-sigħat ta' kura u allura il-flus imorru għand min hu verament fil-bżonn.